Ta' kuljum it-tobba fiċ-ċentru tat-telemediċina qed jirċievu sa 350 talba l-konsultazzjoni medika b'medja ta' 9,000 konsultazzjoni fix-xahar. Is-servizz jingħata bla ħlas 24 siegħa kuljum mit-tnejn sal-ħadd. F'madwar 70% tal-konsultazzjonijiet mediċi dawk li jċemplu jingħataw l-għajnuna li jkollhom bżonn mingħajr il-ħtieġa li jinqalgħu minn darhom biex jiksbu servizzi oħra fi kliniċi jew faċilitajiet tas-saħħa. Permezz ta' dan is-servizz li tnieda fl-2020 il-pubbliku jista' jingħata pariri mediċi u evalwazzjoni ta' sintomi u ta' riżultati tat-testijiet. It-tobba jistgħu wkoll jikkoordinaw żjarat fid-djar, jagħmlu appuntamenti għal servizzi tas-saħħa u fejn ikun hemm bżonn jagħmlu konsultazzjonijiet bil-video. Hemm ukoll servizz ta' chat fuq is-sit myhealth.gov.mt. Fi żjara fiċ-ċentru tat-telemediċina tal-kura primarja fis-Siġġiewi d-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Ian Borċ għalli ċifri juru kif l-investiment għaqli u d-dedikazzjoni tal-ħaddiema tal-kura primarja qed iwasslu għal servizzi iktar aċċessibbli, komdi u effiċjenti. Sostna li l-Gvern se jkompli appoġġja liċ-ċentru u lill-ħaddiema tiegħu. Il-Kap Eżekuttiv tad-Dipartiment tal-Kura Primarja l-Inġinier Karl Farrugia qal li s-servizz tat-telemediċina qed ikompli jsaħħaħ u jespandi. U nefriċ aħna f'sena minn ta' telemedicine jieħdu il-fuq minn 250,000 calls u minn naħħa ta' client support huwa qrib il-miljun episodju. Hawnhekk qed jintuża wkoll biex il-klijenti jkun jistgħu jċemplu direttament hawnhekk fuq 24 siegħa jiġifieri dan il-post jopera mit-tnejn sal-ħadd fuq 24 siegħa. U b'hekk b'dawn il-konsulti nkunu nistgħu nifetaw il-pazjent għala minn daru u innaqsu l-pis minn fuq il-ċentri tas-saħħa tagħna. Min barra l-konsultazzjonijiet mediċi, ċentru tat-telemediċina għandu ħaddiema li jwieġbu mistoqsijiet tal-pubbliku dwar servizzi oħra tal-kura primarja. B'kollox bejn konsultazzjonijiet mediċi u għajnuniet oħra, iċ-ċentru jwieġeb madwar 90,000 telefonata fix-xahar. Is-servizz tat-telemediċina jista' jiġi kkuntattjat fuq in-numri 21 231 231 u 21 222 444. F'każ ta' emerġenza l-pubbliku għandu jċempel il-112 u min ma jkunx ċert jekk il-każ tiegħu huwiex wieħed ta' emerġenza jista' jċempel il-1400 għal gwida immedjata.